Merħba għal darboħra, jena Gordon Attart u nilqakom għal dan it-tutorial ieħor fejn illum ħanurikom kif tamlu banner signature fl-email tagħkom ta' PeopleString. Mela hawnhekk kif qed taraw dħalt fil-homepage tiegħi ta' PeopleString li tridu tagħmlu huwa dan. Tmorru fuq Tools, tikklikja fuq Tools fejn għandkom My Earnings, Current Earnings, etc. Tafsu fuq Banner Ads, dikjaw darba, u jidaħħalkom fil-Ads, Banner Ads għandkom ħafna kwalitajiet, isin, unek għandkom il-isin, unek għandkom l-script, li s-sanidilkom xridu tagħmlu, għandkom vari ħafna, għandkom square, button, banners, għandkom horizontal banners, għandkom vari. Mela, pero għal din il-banner signature, illum ħanuża il-468x60 li huwa dan, li tara hawnhekk mill-box cashbox, u allura jina nirrid nagħmel nikkopja dan billi jew niħħajlajtja kollha, jew nkella nafas tliet darbit il-left click f'daqqa u tiġi ħajlajtja kollha. Li rrid nagħmel jew control C biex nikkopja, jew kellha right click copy. Mela, meta tlestu milli tikkopjaw l-iskript tal-banner li intom għażiltu, li f'dan il-każ kif ġejtatilkom, naġġanidilkom użajt il-468x60 għalli se nagħmel, mela immorru għal pass li jmiss. Mela li tagħmel huwa tmur home, tellanna jerġa' jġibna fil-homepage, u mbagħad ninżlu għaw isfel qed taraw fejn għandkom mail, għandkom il-pupu isfar ta' PeopleString, niklikjaw darba fih u jdaħħalna fl-email ta' PeopleString. Issa, il-pass li jmiss huwa fuq naħa tal-lemin għandkom settings, nafsu fuq settings, immorru it-tielet xelluk fuq identities, klikjaw darba u idallana din display. Issa, li rridu nagħmlu isfel, hawnhekk isfel għandna new identity. Nafsu new identity u ġibilna din il-window. Mela, li rrid tagħmel huwa timla daw id-dettalji mela display name, naħal ismi kunjomi, email, jina għamiltom bil-lest ovvjament biex nħaffef nurikom. Mela, display name, email, organization, jek tridu daħlu organization, jinnaf forsi entrepreneur, xi santa kumpanija, whatever, pero għonek jena mux ħanamla xej. Mela, fis-signature hija importanti li iddaħħal ukoll ismek u kun jomok, dan għalix ħajder bħala signature dan li t-tiħa f'din il-kaxxa hawnhekk li qed nikteb fiha. Gordon Attart, il-PeopleString address tiegħi. U nippaste hawnhekk billi nafas right click u paste. Hawnhekk jiġi l-iskript li jena ikkopjajt ftit ilu. Tista' tafas ukoll Ctrl V. Tittikja l-HTML signature u set default u hawnhekk tarawh li l-banner ġi jidher hawnhekk. Issa li tista' tagħmel ukoll tista' tagħmel l-isem tiegħek bold, tista' tieħ kulur differenti, hawnhekk tajtu blue, hawnhekk kanħallih bold iswed u tafas save. Unek jgħidlek successfully saved u inti create il-banner signature. Biex tiċċekkja tmur fuq hawnhekk jgħidlek email, tmur fuq email tiklikja tagħmel tafas it-tieni waħda fejn għandek il-lapis hawnhekk create a message. Klikjaw
U hawnhekk meta tikkrea oġġett ġdid ikollok ismek kun jom ukoll banner. Il-banner interessanti li jekk ħatibgħat il xi ħadd li li għadu ma daħalx people string, meta jiklikja fuq il-banner, ovvjament ħajdħol fid-downline dirett miegħek. Mela, dak kien kif tikkrea banner signature fuq people string. Nirringrazzjakom ta' l-attenzjoni u narakom fil-tutorial li jmiss. Grazzi ħafna.